Mhux aċċettabbli li l-Ministru Byron Camilleri jibqa' fil-muta wara l-iskandlu tal-ID cards is-sitwazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin illaqad bil-moħbi fl-istess ħabs diversi mwiet fih dan l-istess faċilità inkjesti u nuqqas ta' investigazzjonijiet min-naħa tal-Kummissarju tal-Pulizija. Sostna dan il-Partit Nazzjonalista kif il-ħamis wara nofsinhar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Minister għall-Intern u s-Sigurtà Darren Karabot flimkien max-Shadow Minister Ivan Castillo intqal illi Byron Camilleri għandu jerfa' responsabbiltà politika u jirriżenja minnu fih. Il-Partit Nazzjonalista qed joħroġ pożizzjoni b'responsabbiltà ċara. The buck stops mal-Ministru. Byron Camilleri għandu jirreżenja u jerfa' responsabbiltà politika għal dak kollu illi ma jafx x'qed jiġri fil-Ministeru tiegħu. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat ħareġ biċ-ċar illi f'identità hemm problemi kbar u minflok jieħu azzjoni l-Ministru Camilleri qed jażel illi jżomm fommu siket. Numru ta' familjiet jirċievu ċekkijiet tal-Gvern, envelops tat-taxxa u appuntamenti b'isem persuni illi ma jafuhomx u li qed jindikawlhom illi suppost qed jgħixu fir-residenza tagħhom. Darren Karabot insista li Byron Camilleri jinsab f'silenzju anke quddiem il-fatt li l-avukat Jason Azzopardi talab sabiex issir inkjesta dwar l-akkuża serja illi allegatament inħarġu 18,000 ID card falsa. Il-Deputat Nazzjonalista insista li pajjiżna għandu bżonn gvern b'sinsla u appella lil gvern tal-Labor sabiex juri illi għadu ħaj ħalli verament ikollu reazzjoni quddiem tan kollu mhux ma jitkellem xejn tant illi qed ikunu l-ġurnalisti biex jagħmlu xogħol il-Ministru. Joħroġ ċar illi f'pajjiżna hemm bżonn ta' Ministru b'sinsla, anzi ħalli ma naqafx għal Byron Camilleri. Hemm bżonn ta' gvern b'sinsla fuq da kollu. Hemm bżonn tal-gvern laburista illi juri li għadu ħaj. Hemm bżonn illi juri reazzjoni għar-rabja li qed ikun hemm fuq dawn kollu li qed nitkellmu dwaru illa għaliex sissa silenzju assolut rajna. Ivan Castillo min-naħa tiegħu tkellem dwar ir-responsabbiltà oħra ta' Byron Camilleri dik tax-xogħol u l-aħħar żviluppi li kien hemm f'dawk li għandhom x'jaqsmu food couriers. Castillo insista li l-Partit Nazzjonalista jitlob biex il-Gvern jippubblika l-istudju xjentifiku li bih qed jibbaża l-fatt li hawn wisq ħaddiema barranin f'dan is-settur. U insista li f'domanda parlamentari magħmula mid-Deputat David Agius Byron Camilleri saħaq li dawn in-numri ma jeżistux e kif skontu m'hemmx kategorija għal dawn il-ħaddiema id-Deputat Nazzjonalista insista illi din ma xejn ħlief reazzjoni impulsiva. U risposta tal-Ministru Byron Camilleri kien illi m'għandniex kategorija għal dawn il-ħaddiema, allura toħroġ waħedha illi jekk inti ma tafx kemm għandek ħaddiema f'dik il-kategorija ta' xogħol. Kif jista' jkun illi llum jiġi l-Gvern u jgħid illi għandu settur jew ieħor li huwa is-saturat. Allura again, nibqgħu ngħidu li dan huwa gvern bla pjan, gvern illi jaħdem bin-knee-jerk reactions, gvern illi għandu il-Ministru li hu suppost responsabbli ta' dan kollu huwa assenti, ma jinstab imkien, ma jitkellem fuq xejn u ma jitkellimx fuq sitwazzjonijiet li huma serjissimi u ovvjament at the end of the day huwa dak li huwa responsabbli. Fl-aħħar nett, quddiem il-fatt li l-Ministeru ta' Byron Camilleri jinsab eżawrit u maqbud f'paniku totali, Darren Karabot fakkar kif apparti r-riżenja ta' Camilleri il-poplu jeħtieġlu kontabbiltà. U għaldaqstant sforz in-nuqqas ta' azzjoni hemm bżonn li anke il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa jerfa' responsabbiltà għal fatt li qed jażel li jieħu il-passi skont min ikollu qudiemu.